Il-Gvern nieda l-konsultazzjoni pubblika b'bozz ta' liġi li qed jipproponi li sa Ġunju tas-sena d-dieħla aġendi tal-proprjetà u sensara fost l-oħrajn ikollhom liċenzja biex joperaw. F'konferenza tal-aħbarijiet is-Segretarju Parlamentari għall-Artijiet u l-Kostruzzjoni Krizz Saġus qal li dan l-appozz għandu lan li jarmonizza l-involviment tal-persuni involuti fil-proċess tan-negozjar u arranġament ta' transazzjonijiet li jinvolvu x-xiri jew il-kiri tal-proprjetà. Is-Segretarju Parlamentari Krizz Saġus qal li l-liġi ġdida se toħloq qafas regolatorju li minnu se jgawdi l-konsumatur għaliex is-sens ta' responsibilitajiet involuti se jkunu magħrufa aħjar. Real estate property consultants, sensara, ovvjament kull min jaħdem f'dan is-settur irid ikollu liċenzja tinġib wara li jsir it-taħriġ neċessarju sabiex ikun jista' jaħdem. Tajjeb li ngħidu li persuni li ma jagħmlux aktar minn 4 transazzjonijiet fis-sena dawk ser ikunu eżenti minn din il-liġi. It-taħriġ għas-sensara u l-aġenti tal-proprjetà jikkonsisti f'aspetti legali, finanzjarji u tekniċi relatati mal-proprjetà. L-aġenti bekk se jkunu f'pożizzjoni li jarfu aħjar ir-responsabilità li għandhom. Il-konsulent legali Robert Musumeci qal li liċenzja se tinħareġ minn bord apposta. Ġara darba wieħed jottieni l-liċenzja mbagħad imur quddiem bord li huwa maħsub f'din il-liġi u dan il-bord jiddeċiedi jekk dak li jkun għandux ikollu l-liċenzja jew le. Ċertament il-deċiżjoni tal-bord mhijiex finali għaliex jekk dak li jkun iħossu aggravat minn dik id-deċiżjoni allura jista' jmur imbagħad quddiem il-qrati tagħna u hemmhekk jitlob rimedju minn entità indipendenti. Is-Segretarju Parlamentari Krizz Saġus qal ukoll li saret konsultazzjoni wiesa' anke mal-Aġenzija kontra l-ħassir tal-flus. Il-Liġi Ewropea tobbligana li aħna wkoll ikonna real estate agents u min jopera f'dan is-settur li jkun regolat. Ovvjament l-FIU hija entità li kienet waħda minn dawk l-entitajiet li kellna diskussjonijiet magħhom. Il-liġi mistennija tiddaħħal fis-6 ta' Ġunju li ġej u se jkun hemm perjodu transitorju ta' sena. Il-pubbliku huwa mħeġġeġ li jressaq il-femmit tiegħu dwar dan l-abbozz billi jibgħat email fuq publicconsultations.mtip@gov.mt jew jibgħat ittra l-Ministeru għall-Infrastruttura sas-26 ta' Marzu li ġej. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.